Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Piju, dak li aħna nsejħulu Padri Piju tal-Pjagi. Huwa f'waħda mill-kitbiet tiegħu huwa jmur jipparaguna il-ħajja tagħna ma' ġebel li jilbennej bl-iskarpell jinaqqax biex jibni il-binja tiegħu. Jgħidilna li jekk ukoll jagħmel magħna il-mulej. It-tribulazzjonijiet li niltaqgħu fihom fil-ħajja tagħna mhumiex kastig ta' Alla. Imma hemmhekk il-mulej ikun qiegħed inaddafna biex jibni minna permezz tagħna tempju ħaj tiegħu. Anke l-mumenti ta' nixfa spiritwali, il-mumenti fejn nistgħu naħsbu li forsi il-mulej mhux jisma' it-talb tagħna. Kull mument il-mulej jewettqu magħna għall-imħabba tagħna biex joħroġ minna ġbija iżjed vera tiegħu. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna, fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna jew nitolbu maħfra lil Alla għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Marija, Vitor u Luigi Merċieqa. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, bi grazzja waħdanija, Inti tajt lill-Qassis San Piju minn Petralċinja li jieħu sehem bis-salib ta' ibnek u permezz tal-ministeru tiegħu Inti ġeddiet l-ġubijiet tal-ħniena tiegħek. Għati lilna għat-talb tiegħu li nkunu il-ħin kollu maqudin mal-passjoni ta' Kristu biex naslu bil-ferħ fil-glorja tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Proverbji. Kull kelma t'Alla għaddiet mill-prova u tarka għal kull min jistkemm fih. Iżżid xejn ma' kliemu għax hu jċanfrek u jgidbek. Dawn it-tnejn jien nitlob minn għandek tiġħadhom lix qabel ma mmut. Biet minni l-qerq u l-gideb, tatinix la faqar u lanqas għana, iżda tini l-ikel li neħtieġ. Għax jekk ikolli bix-xaba nista' niċħdek u ngħid min hu l-mulej. Jekk niftaqar nasal biex nisraq u nkasbar isem Alla. Il-kelma tal-mulej. Psalm responsorjali. Fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek mulej. Biet minni triq il-gideb, għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Aħjar għalija l-liġi ta' fommok mill-eluf ta' flejjes tad-deb u l-fidda. Fanal għal riġlejja l-kelma tiegħek mulej. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek imwafqa fis-sod fis-smewwiet. Min kull triq ħażina nwarrab riġlejja biex inħares il-kelma tiegħek. Fanal għal riġlejja l-kelma tiegħek mulej. Jien ksibt id-den bil-preċetti tiegħek, għalhekk nobgħod kull triq qarrieqa. Il-qerq nobotu u nistkerħu, imma l-liġi tiegħek inħobba. Fanal għal riġlejja l-kelma tiegħek mulej. Alleluja.
Is-salt Natalla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ l-12 madwaru u tawhom qawwa u seta' fuq ix-xjatin kollha u jfejqu l-mart. U bagħthom ixandru is-salt Natalla u jfejqu l-morda. U qalilhom: tieħdu xejn magħkom għat-triq, la ħatar, la ħorġa, la ħobs u lanqas flus, u lanqas ma jkollkom żewġ ilbiesi. Jekk tidħlu f'xi dar, ibqgħu hemm sa ma tiġu biex titilqu. Jekk ma jilqgħukomx, uħorġu minn dik il-belt u farfru sat-trapp tagħha mimma riġlejkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela u bdew iduru l-irħula ixandru l-Evanġelju u fejqu il-morda kullimkien. Il-kelma tal-mulej. Ekk għal-qari illum irrispondejna għal 4 darbiet fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek mulej. Il-Vanġilu ta' San-Luqa jurina il-missjoni li Ġesu ta' lill-apostli tiegħu li bagħthom biex ixandru iwasslu il-kelma tiegħu lil kulħadd. U ifejqu. Ifejqu ma bagħthomx jagħmlu il-mirakli ifejjoq in-nies. Imma l-veru fejqan min qed jiġi. Il-veru fejqan jiġi minn għand dawk li jilqgħu il-kelma tiegħu. Għax il-kelma tiegħu hija l-ħelsien tal-bniedem. Kull meta jiena u int nisma' l-kelma t'Alla u nilqagħha, dik il-kelma lili tfejjaqni. Tfejjaqni mill-weġat, tfejjaqni u timla il-vojt li ħafna drabi inġarbu fil-ħajja tagħna. Ejjew nitolbu wkoll illum il-San Piju in Petralcina. Nitolbuh biex aħna tassew inkunu nies li nitbattlu minna nfusna biex inkunu nies kapaċi li jilqgħu il-kelma ta' Alla. U tilqa' l-kelma ta' Alla ma jfissirx tismagħha u tiqafhem, imma jfisser li tilqagħha tismagħha, tħallija tinżel f'qalbek u f'moħħok u tibda twettaq dak li l-kelma titlob minnek. Mhuwiex tant faċli. Ħafna drabi aħna nieqfu fl-ewwel parti, smajt u daqshekk. Ejjew nitolbu din il-grazzja bil-qawwa tal-Ispirtu Santu biex l-Ispirtu Santu jenna ngħixu ninkarnaw il-kelma tagħna il-kelma ta' Alla fil-ħajja tagħna. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna, fiduċjusi jfalla li jisma' ukoll il-kelma tagħna għaliex Alla huwa missierna. Ejjew inresqu it-talbiet tagħna. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek, imlija bil-qawwa tal-Ispirtu biex tkompli twassal lil bnedmin ta' rieda tajba il-kelma tiegħek. Nitolbu. Bħalissa s-seminaristi kemm Maltin kif ukoll Awċin qegħdin jagħmlu l-irtir fil-bidu tas-sena akkademika. Jew nitolbu l-mulej għalihom biex il-kelma li jisimgħu jarfu jgħixuha matul din is-sena li se jibdew flimkien u jsaħħaħ ir-risposta tagħhom għas-sejħa ta' Alla. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex tassew il-kelma tiegħek tkun għalina dawl fil-ħajja ta' kuljum. Nitolbu.
Nitolbuk mulej biex b'interċessjoni tal-Madonna ta' Pino minn dan is-santwarju tagħha inti tkompli tbierek il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek lil morda u l daw kollha li jduru bihom. Nitolbu kull barka bl-interċessjoni ta' Umna Marija fuq il-familja Fenek li llum edha hawn pellegrina biex tirringrazzja l-Madonna fl-anniversarju ta' żwieġ tagħhom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet personali tagħna. Ilqa' mulej dan it-talb li l-familja li nġabret madwarek qiegħda trassaqlek. Imlija int bil-paċi tiegħek, int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox ilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Piju. Fiċ-Ċakontana nitolbuk biex din l-offerta li hija xhieda tal-glorja u s-seta tiegħek tatina il-frott tal-fidwa bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewwiet, jixraq infaħru lilek għal provvidenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija inti terġa' ssejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu, u ddewqu minn issa id-doni li bijhom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli ta' smewwiet, imbierek miġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll,
għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqof Mario u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqaddsa Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. If you
nitolbu. Bis-saħħa ta' din it-qarbina imqazza, għamelu Alla li tista' kollox, li nimxu dejjem fuq l-eżempji ta' San Pio minn Pietrelcina biex bla jeda nagħtu ġieħ minn qalbna u ma nejjew qatt naħdmu bl-imħabba għal ġid ta' kulħadd bi Kristus Siedna. Idu flimkien tliet Evangelijiet nippreżentaw hekk il-familji kollha tagħna f'riġlejn Omna Marija, partikolarment dawk il-familji li fihom hemm il-Mart. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.